Vaganza ta' grupp ta' Maltin li jinsabu f'Bali l-Indonezja ħadet xejra kemm xejn differenti fl-aħħar sigħat. Da minħabba terremot ta' qawwa 7.1 fuq l-iskala Richter li jeżes lil pajjiż fis-satra tal-lejl. Minkejja li s'issa għadhom ma ġew irrappurtati ebda mwiet jew ħsarat estensivi, tkellimna ma' Jason Farrugia li jinsab fil-belt ta' Ubud fuq il-gżira ta' Bali, iż-żona ta' terremot. U spjegalna kif din kienet kompletament ta' xokk għalih e kif qatt ma' esperjenza terremot ta' din ix-xorta. U spjega kif għal-ħabta tal-4 ta' filgħodu ħin lokali waqt li kien rieqed sema l-ħġiġ jiċċaqlaq b'mod violenti, esperjenza li ma jixtieq li jgħaddi minna ħadd. ħabta tal-4 ta' filgħodu, ġifieri konti għatriqet u bdejt inħoss kull imkien jiċċaqlaq u l-ħġiġ tal-bibien kollox jitriqet. U qomt maħsub kont naqqasna qed jiġri, dak il-ħin ma tibdix terrorizzaw x'qed jiġri. U ndunajt mbagħad li kien xi terremot ma bdejt nisma' anke l-klieb ta' barra jinbħu naqbad kollox kif kont u ħriġt barra mill-kamra. Bdejt ninnota anke l-ma tal-pool u hekk tal-lukanda fejn kont, ġifieri kollox jiċċaqlaq. Farrugia żied jgħid li għall-kuntrarju ta' dak li jseħħ f'pajjiżna fejn terremot idum biss ftit sekondi, f'dan il-każ dak li esperjenzaw direttament dan madwar minuta. Tenna li minkejja li diversi turisti bħalu nħażdu u ħarġu jiġru barra anke biex jaraw x'kien ġara, għan-nies tal-lokal der li kienet xi ħaġa normali. Kienet tal-biża li dan ġifieri nemmen li minuta u fuqhom. Meta aħna Malta mdorrin jagħmillek 5 sekondi jagħmillek ħafna. Nies tal-lokal għalihom mhux daqshekk xi ħaġa li barra minn hawn so għalina kienet xi ħaġa kera. Pjuttost għalihom mhux daqshekk inkwetanti. Fil-fatt bdew jispjegaw li kollox li hawnhekk iż-żona hija magħrufa t-terremoti u llum il-ġurnata ġifieri bħalissa qiegħda was-sinar kalma jsu kollox għan-normal. Farrugia iżda temm jgħid li għalih minuta ra seklu tant li kienet xi ħaġa li ma jixtieq lil ħadd jgħaddi minnha. Esperjenza kera ovvja l-aktar li hija kera mhux il-biża' taħmek dak il-ħin dak il-ħin biża' kbira u minuta taraħħa seklu. Ma ħaġa nixtieq ma jiddi ħadd minnha. Tkellimna wkoll mal-ex player internazzjonali Malti Gilbert Agius li jgħix fl-Indonezja fejn hu coach ma' tim lokali. Minkejja li jgħix il-bot minn fejn seħħi terremot u qalilna li hu komuni li seħħu terremoti simili fil-pajjiż. Terremot seħħ ħafna l-bot minn fejn qgħod jiena, ħafna l-bot, ġifieri bl-ajruplan jekk irrid immur hemmhekk fil-post li seħħ għandi jrid naqbad żewġ ajruplani. Daqshekk il-bot. L-Indonezja hija kbira ħafna u hija komuni wkoll li jkun hawn ċertu terremoti. Sa dan it-tant aġenziji ġeoloġiċi qalu li dan it-terremot ma jpoġġix lil pajjiż f'riskju ta' tsunami. E kif l-epiċentru tat-terremot kien l-isfel ħafna, skont l-awtoritajiet tal-pajjiż s'issa ma ġew irrappurtati l-ebda ħsarat estensivi u lanqas persuni midrubin jew mejtin.